Ġimgħa wara li l-Labor ippubblika l-manifest elettorali tiegħu kif ninsabu fuq l-adba tal-elezzjoni ġenerali u ċar illi il-kabinet ta' Roberta Bela m'għandux liċken idea x'hemm miktub f'dan il-ktieb għasbu wara kemm huma preparati biex iwettquhom. Il-ħamis wara nofsinhar Net News taqsal il-Clifton Grima r-raba Ministru tal-Edukazzjoni f'temp ta' leġislatura waħda u illi incidentalment hu responsabbli wkoll mill-sport propju dwar wedit li għaw taħt ir-responsabilità tiegħu. Fil-weda numru 520, il-Labor qed jisħaq li se jżid il-ħin tal-lezzjonijiet tal-edukazzjoni fiżika u jimmira sabiex fl-iskejjel ikun hemm lezzjoni tal-PE kuljum. Fil-waqt li din bl-ebda mod ma' idea li wieħed għandu jarmi, jidher biċ-ċar li l-Labor ma konsulta bl-ebda mod mal-unions konċernati dwar din il-kwistjoni, tantu hekk li lanqas Grima nnifsu ma huwa aġġornat dwarha. Konsultajtu mal-unions qabel ma miltu il-weda 520. Etnu pjaċir li għandek il-manifest elettorali tal-Partit Laburista fidek li huwa l-uniku manifest b'differenza mill-manifesti kollha. Ma konsultajtu l-unions qabel ma miltu il-weda 520. Illi nista' ngħidlek huwa li noqgħod ma' kull proposta li din nagħmlu fil-manifest. Għalhekk, ħaġa tal-ħaġeb kellu jkun Net News li jispjega lill-Ministru lim u x'inhi l-weda fil-waqt li staqsejnieh ukoll dwar il-weda numru 521 li tajt li hemm bżonn tiżdied il-kwalità tal-lezzjonijiet tal-PE. Kumment li ċertament kien meqjus bħal wieħed dispreċċattiv fil-konfront tal-għalliema tal-edukazzjoni fiżika. Iżda, meta mitlub iwieġeb dwar dan kollu, u ammetta li lanqas id-diskussjonijiet dwar dan għadhom ma twettqu. Biex ngħidlek il-weda 520 dik li qed twedu żieda fil-lezzjonijiet tal-PE. Issa, jidher li ma konsultajtux mal-unions u l-għalliema tal-edukazzjoni fiżika. Mbagħad għandek il-weda 521 fejn qed jgħidu iktar lessons tal-PE adegwati. Di ġifieri bħalissa m'hemmx lessons tal-PE adegwati. Li din ngħidu huwa li permezz ta' diskussjoni kif qed tajt tajjeb inti diskussjoni. Mistoqsi wkoll jekk preżentament nuqqas ta' għalliema tal-PE hux dovut tal-fatt li qed jispiċċaw jgħallmu suġġetti oħrajn minħabba nuqqas ta' għalliema b'mod ġenerali l-Ministru tal-Edukazzjoni saq li dan mhux minnu. Billi hija problema li fl-aħħar żmien spiċċaw teachers tal-PE jgħallmu suġġetti oħra u daw jkunu qed jistudjaw għall-PE teacher u mbagħad jispiċċaw jgħallmu suġġetti oħra anke għalihom ma naħsibx li huwa veru xejn. Jiena li qiegħed ngħid li f'dak l-interpretazzjoni tajt inti m'intix korrett. Patru kollu l-fatti juru mod ieħor kif bosta għalliema tal-PE li tkellmu ma' Net News u li wara li għamlu kors sħiħ u għamlu snin twal jistudjaw spiċċaw kellhom jgħallmu suġġetti oħrajn.